Inselmu l-kom unil-għawkom l-għura fil-fat kif ettaraw sibtek din is-sena mimli bħafna personalitajiet. U jina zilt illi namel din is-sezzjoni, ħatkun is-sezzjoni tal-maħbubin, tal-kopji u kif ettaraw is-set tagħna nbidel daqsxejn għaliex fis-set tagħna għandna żewġ sodot. Għandna żewġ sodot u għalfejn qegħdin hawnhekk biex inkunu nafu daqsxejn x'jagħmlu il-personalitajiet fis-sodot meta jkunu d-dar. Aħna ġibna sodot hawnhekk, nixtieq nibda billi nirringrazzja lil Mattress Collection illi ovvjament tagħna daw is-sodot biex jistgħu jkunu fis-set tagħna tul din is-sensiela, grazzi mill-qalb. U fil-fatt l-ewwel koppja illi kelli kurzita ta' x'jagħmlu meta jkunu fis-sodda u ma ħadd ħlief Mr. and Mrs. Grey, però qabel xejn dik ħadd forma tal-logħba. Ħalli nilqa' lil Mrs. Grey, ħanilqa' lil Maronja l-mara ta' Lawrence Grey nilqa'wha magħna Maronja. Flimkien ma' tifellijiem, kif intom? All right. Grazzi. Hello, Liam. All right. Għedilom, hello. Hello. Diġa, għallu meta ħareġ. Nistidnek poġġi fuq is-sodda tiegħek. Ħadd ma' ġożman. Ħaj qod dejja. Le, le. All right, le, all right. Ħaj ma' dejja. Tajjeb. Stenna diġa bejn għanżar ma' u ġożman. Eħe, għamilt le kara. U ġejta bil-mistaqbel ukoll mal-ġożman. Tassew, mejtum għaw. Eżatt. Mix and match. U bilt ħafna, mela. Palissa ħin it-te, għana mill-leg naqra, tena flinti tħob ħafna t-te, Maron, ju. Ħalib bit-te. Ħalib bit-te, mela ovvijament titil ħalib. ħafna ħalib. ħafna ħalib, all right? Mela ħanġibu l-ħalib. From dali. Mill-fridge, all right? Grazzi. Grazzi għajnuna ħafna għek. Eħt ħob ħafna ħalib inti, tajjeb, all right? Mela. Fissinti għot kwit, unara għek. Bizzejiet, jek kamiltlek, mux ħazin. Mela, mela. Mela, ħanajdlek Maroni, di vera sezzjoni interessanti għaliex għandi setta mistoqsijiet ta' affarijiet li tagħmel tagħmlu jew inti jew Lawrence fis-sodda jew tnejn li intom u inti tirrispondini malajr. Għaliex Lawrence qiegħed fil-green u mhux qed jismana. U mbagħad ħalli ngħidulu jiġi u nagħmlu aħna fis-sodda. Imma għandi l-mistoqsijiet. Rajt, jiġifieri ovvjament il-programm huwa wara l-offsinar għandna mistoqsijiet għal dan il-ħin. Tajjeb, il-logħba jisimha aqta' kemm. U ħalli naraw daqsxejn ħanibda bil-mistoqsijiet. Tajjeb, l-ewwel mistoqsijiet. Ma ħana ma nqattew. Eh, ma tmurx eħe. Ma tmurx b'xi bil-fixkla da. Mela, ħatibda aqta' kemm, tajjeb, ħanibdew minn issa. Mela, min minnkom jagħmel l-aktar ħsejjes fis-sodda? Jew inti jew hu ejjed. Ma nafx. Tajdli, min? Jekk jonħoru. Mela u Lawrence li taf sejjes. Min minnkom jagħmel l-aktar irwejjaħ fis-sodda? Min? Jien. Inti? Proset. Mela, min minnkom jiekol u jwaqqa fis-sodda? Lawrence. Lawrence, all right. Min minnkom jorqod l-ewwel? Lawrence. Ukoll Lawrence. Min minnkom iħobb l-aktar is-sodda? Lawrence. Min minnkom jiċċaqlaq l-aktar fis-sodda? Liam. Nofna jorqod. Jiena. Imminti, bejnek u bejn. Min minnkom iqum l-aktar mal-lejl? Naħseb Lawrence ukoll. Ukoll, all right. Min minnkom jorqod l-aktar? Lawrence. Lellu, kollox Lawrence li. Xej favorija? Min minnkom l-aktar imqareb? Lawrence. U koll? Eħe. Min minnkom l-aktar jafi bus? Maronja. Meċa fej fis-soddejja di, all right. Naħseb Lawrence, u? Eħe. Għax iħobb ħafna. Onesta, l-aktar jafat, l-ek mux iħobb. Imma koll, eħe, iħobb. Min iwerżaq l-aktar? Jien. Eħe, twerżaq, all right. Imma sta. Min jonfoħ l-aktar? Lawrence. Lawrence. Minu l-aktar ekonomiku? Lawrence. Bila, Lawrence. Min hop l-aktar? Etnej. Imma Lawrence unna għafit, min filodota fil-axġa tħobni, tħobni, ekkeħe. Minu l-aktar tajjib? Lawrence. Zbat kontan xiex. Meta t-tifel kien zaħir, jgħata uwek kien iżar, min kien uqom l-ewel meta jitniffes? Jien. Inti. Ġiet xi ħaġa favorija abba fik ta'? Tajjeb, all right. Mela jiena hawnhekk għandi il-mistoqsijiet kollha tiegħek irrispondihom. Issa ħalli naraw daqsxejn. Ovvjament. Jekk jgħid xi ħaġa mhux post taf kemm intieħa. Mela, fil-fatt li ħalli nagħmlu għadha nagħmlu. Fil-fatt li ħalli nagħmlu. Ħalli nilqgħu magħna lil Mr. Grey issa. Nilqgħu magħna lil Lawrence Grey. Nilqgħu magħna.
Lawrence. Hello. All right. Self. Grazie. Ah, no, no, fili, ovviamente, il top. No, fili, tordo, ovviamente, però, e separai ne com da shei. Ha ragione. Ma dix chans. Ġifu, naħat ija, all right. Tajab, mela, inti, nistidnek poġi fuq istodda tija, kemmek. Fikjeċi. Aha. Neħi zarbu. Tista, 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 Jina għandi setta mistoqsijiet, Lorenz, din loba tal-koppji, loba ġdida ta' sibtek. Għandi setta mistoqsijiet. Sajje, meħdi, ovvijament biex toqdu kom di aħna. Il-xi ħaġa li xtaqt ngħidilkom hija għalfejn ma minnkom ġo sodda waħda l-koppji. Għar-raġuni li jekk ma tirrispondux il-verità, is-sodda tista' tiċċaqlaq b'mod li tkun ħafna mawġa. Fil-fatt Maronja mhux konfinti mit-tweġibiet tagħha u qegħdin jafġuha. Tistgħu tiġu sandwich f'dis-sodda. Eħe. Ejja. Tista' toqgħod hekk tiċċaqla kif trid. Għandna il-remote f'idej il-floor manager. Tagħna u f'idejh. Ħaniġikom du iktar. Tajjeb, okej. M'għandix xi toqba fil-kalzetti. L-int ħa naraw naqra l-kalzetti le. X'pjaċi. Għandek tingħalaq ta. Żewġ tniet, tentux għandek imma. Affarijiet li inti tagħmel fis-sodda. Ta' kemm? Min minnkom jagħmel aktar ħsejjes fis-sodda? Qabel jiena kont għax kont nonħor ħafna. Ajja, da' sekk jaqfem. Ek, braf. Inti? Qabel jiena. Sorry, ma tkellimtx. Għax ħalli ġibuk. Irrażak ma saqaj. Ejja, titnisi. Mela, min minnkom jagħmel l-aktar irwejjaħ fis-sodda? Maronja. Ħana elef. Bye bye. Roset, mela ħanoqgħod din in-naħa jiena ta'. Mela. Min minnkom jiekol u jwaqqaf is-sodda? Jiena. Mela. Min minnkom jorqod l-ewwel? Jiena. Tajjeb, tista' tajjeb taqbel kollox, ġifieri. Min minnkom iħobb l-aktar fis-sodda, min minnkom iħobb? Skont xi tħobb. Ma jiena nħobb ħafna. Tajjeb, taqbel. Min minnkom jiċċaqlaq l-aktar? Iż-żgħir. Imma minnkom minn Maronja. Minn minn Maronja jiena naħseb. Le, ma qbiltux hawn. Min minnkom iqum l-aktar mal-lejl? Jiena. Tajjeb, biltu. Min minnkom jorqod l-aktar? Kemm nixtieq nista' norqod aktar jiena ma naħseb Maronja. Ma qbiltux. Intu torqod miktar minni. Min minnkom l-aktar imqareb jew qarba? Jiena. Qbiltu hawn. Min minnkom l-aktar jaf ibus? Jiena. Qbiltu wkoll. Għażek kodert inti 20 euro skull darba biex tbusni. Min tixi kolja? Min u werżaq l-aktar? Jiena. Maronja. Qbiltu wkoll. Is-sinti għandek tola ħafna. Maronja twerżaq wisq. Min jonfoħ l-aktar hekk? Jiena nonfoħ l-aktar. Qbiltu, isek ma qbilx inti li jemu, veraw? Le. Minu l-aktar ekonomiku minnkom? Jiena. Bla dubju. Minu l-aktar tajjeb minnkom? Maronja. Ma qbiltux kon diplomatiku hawnhekk, ma qbiltux. Meta t-tifel kien żgħar, min kien iqum meta jgħid tniffes it-tifel? Maronja l-iktar. Qbiltu. Qbiltu f'kollox barra waħda, tnejn, tlieta. It-tlieta biss ma qbiltux, mortu tajjeb ħafna. U fil-fatt, minħabba li vera mortu tajjeb u vera, suppost jirbaħ xi ħadd minnkom, però minħabba li vera vera mortu tajjeb u vera qbiltu, kont naf li intom qed neħalli taqblu, ir-rigal ta' din il-logħba huwa imħadda mill-aħħar kollezzjoni tal-Metres Collection u fil-fatt ħadduħdu għad tnejn. Imħadda kull wieħed. Grazzi l-Metres Collection hawnhekk. Tajjeb. Għandna bżonn. Għalek, mela għandkom waħda kull wieħed. Ngħidilkom biex titlu fil-paġna ta' Facebook ta' sibtek tafu li hemm ħafna kompetizzjonijiet u waħda mill-kompetizzjonijiet hija tal-Beauty Team. Itlu hemmhekk, għamlu like u kummentaw taħt għalfejn huwa l-bżonn już illi tagħmel facial. X'inhu huma l-vantaġġi li inti tuħossi bil-ġilda tagħek jekk tagħmel facial? Xi ħadd minnkom jissejrbaħ 50 euro voucher biex tonfoq mingħand il-Beauty Team jekk tuħossem dik il-kompetizzjoni. Ħalli mmorru bħalissa li hija m'għaddej minn hawnhekk, ħalli mmorru biex niltaqgħu ma' Mark Vassallo u rajinu ħannitkellmu daqsxejn f'din is-sezzjoni rigward il-ġej. Ma sezzjoni differenti, ġifieri arawa.